Fintom tfal, għaddiet ġimgħa minn meta ltqajna permezz ta' dak il-video u l-istorja li jedna dwar Liben il-ħali. Irċivejt ħafna emails u l-mamis tagħkom qaluli li ħadtu gost bl-istorja u anke ħadtu gost taħdmu xi ħaġa minn dawk il-karti li battilkom. Illum għandna storja oħra, imma qabel ejja ħarroddu s-salib flimkien fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Ġesu, għenna ħalli aħna insiru nafuk aħjar. L-ewwel se nirranġaw l-arloġġ tal-Knisja. Il-ġimgħa l-oħra qiegħed hawn it-tielet ħadd ta' Randan. Illum ħammexxuh ġimgħa għax għaddiet ġimgħa u issa wasalna fir-raba' ħadd tar-Randan. Biżnieħ in-nofs, illum kieku morna l-quddiesa, il-qassis kien se jkun liebes ir-roża għax illum ngħidulu ħadd il-ferħ. Tafu għaliex tfal, il-messaġġ tal-lum fil-quddiesa kien li Alla iħobbna ħafna, tant iħobbna li kien lest li jibgħat lill-ibnu lit-tifel tiegħu fid-dinja għalina biex imut għalina. Issa llum għandna storja fuq qaddis kbir, għandi statwa tiegħu hawnhekk. Ħantikom klu biex forsi taqgħu minnu dan il-qaddis. Din il-ġimgħa għandna holiday għaliex dan il-qaddis tant u kbir li kulħadd jieqaf biex jaħseb fuqu. Tajtu minnu ħanoħorġuh bil-mod għax jinkiser dan. San Ġużepp. U biex ngħid l-istorja ta' San Ġużepp se nuża PowerPoint, se nuża l-istampi llum tfal biex insiru nafu ftit aħjar min kien San Ġużepp. Mela San Ġużepp kien għarus lil Marija li aħna nafuha wkoll bħala l-Madonna. Issa Marija kienet tfajla sabiħa minn barra u minn ġew għax kienet bla ebda teba. U Marija derilha l-Anġlu Gabriel u qalilha li se jkollha tarbija, se jkollha baby, imma din il-baby se jkun speċjali għax se jkun it-tifel ta' Alla. Marija tħawdet u lill-Anġlu qaltlu imma da kif jista' jkun? Jiena għandi l-arus tiegħi Ġużeppi. Alla se jkun miegħek, se jibqa' miegħek dejjem. U għax kellha fidi kbira aċċettat u qaltlu lill-Anġlu jiena lesta li nobdi lill-Alla. Il-festa tal-Madonna meta derilha l-Anġlu niċċelebrawha il-ġimgħa ta' wara fil-25 ta' Marzu. Mela mbagħad Ġużeppi x'kien sar jaf li l-arusa tiegħu kien se jkollha baby. Inkwieta, imma derlu l-Anġlu lilu wkoll u qallu Ġużeppi tibżax tieħu l-Marija b'martek tiżżewweġ għall-Marija għax Alla lilek għażlek għal biċċa xogħol kbira u tqila. Il-baby ta' Marija se jkun it-tifel t'Alla, iben Alla u Alla lilek għażlek biex tieħu ħsiebu matul il-ħajja tiegħu. Nistgħu ngħidu li San Ġużepp kien il-papa, il-foster daddy ta' Ġesu għax ħaħsiebu matul ħajtu. Da żmien nisimgħu ħafna dwar foster parents. Ġużeppi kien jiġbaħ lil dawn il-foster parents li jieħdu ħsieb tfal li ma jkunux tagħhom. Allura Ġużeppi u Marija iżżewġu
U ftit wara kellhom imorru Betlem għax Ġużeppi kien minn Betlem għalkemm kien joqgħod Nażaret. U ġewwa Betlem twieled Ġesu bambin. Mhux se noqgħod nidħol fid-dettalji ta' din l-istorja tfal għax għednija fi żmien il-miliet, tiftakru konna nużaw il-pasturi u għednija ħafna drabi u fit-tul. Ġużeppi xorta kien ferħan b'dan il-baby li semmewh Ġesu. Għadda ftit żmien u Erodi, il-king ta' dak iż-żmien, beda jfittex lil Ġesu biex joqtlu għax beża li la jikber Ġesu isir king floku u hu jispiċċa bla kasil fejn joqgħod. Imma Anġlu reġa' derlu lil Ġużeppi u qallu Ġużeppi aqbad lil Marija u lil baby Ġesu u ħudhom lejn l-Eġittu għax Ġesu il-familja mqazza kienet toqgħod Iżrael ġieli jedna, issa l-Eġittu in-neighbor imiss ma' l-Iżrael. Qallu aqbad u mur l-Eġittu bihom għaliex il-King Erodi qed ifittex lil Ġesu. Dak il-ħin Ġużeppi qal dawn x'taħwitu, imma kellu fidi kbira f'Alla, kien jemmen ħafna f'Alla u kien lest li jobdih lil Alla u sema mill-Anġlu u kellhom jitilqu bil-ħmara lejn Eġipt. L-Eġittu tfal fejn hemm dawk il-pyramids kbar. Kien vjaġġ tqil ta' fowx kollu ġebel, ma kienx hemm toroq bit-tarmak bħallum. Tgħiduli kif mar bil-ħmara. Ma setax imur b'xi ħaġa oħra għax ma kienux jeżistu la karozzi, la trains, annimali biss kienu jużaw biex imorru minn post għal ieħor. Damu hemmhekk, damu jgħixu hemmhekk, imma mbagħad reġgħu lura lejn Nażaret, il-post fejn kienu jgħixu fil-bidu. Ġużeppi, tafu naħseb x'kien jagħmel, ix-xogħol tiegħu kien ta' mastru daxxa, xiġifieri, kien jaħdem l-injam, jagħmel xi siġġu, xi cupboard, xi mejda u Ġesu la kien qiegħed fil-familja ta' Ġużeppi. Beda jgħinu wkoll x'imbeda jikber, Ġużeppi kien jgħallmu. Ara qed naraw il-Ġesu jgħin lil San Ġużepp fix-xogħol tiegħu. Però Ġesu kien imur ikoll l-iskola ta' bħalkom, kien jitgħallem bħalkom. Naraw x'imiss. Hawnhekk il-familja mqazza Marija, Ġużeppi u Ġesu flimkien ngħidulhom il-familja mqazza, familja qaddisa. Sejrin is-sinagoga ngħidula, is-sinagoga qisha il-knisja tagħna fejn kienu jiltaqgħu il-lut u għadhom sal-lum. Anke dak iż-żmien kienu jiltaqgħu biex jisimgħu il-kelma tal-Alla. Ġużeppi kien ħobb jaqra xi silta mill-Bibja u jaqralu xi silta lil Ġesu, avolja kien Alla. Ġesu kien iben Alla. Issa meta kiber Ġesu, darba minnhom marru it-tempju. Issa t-tempju kien il-bogħod ta' fowx kien Ġerusalem, il-capital city ta' Iżrael. Bħalma aħna għandna r-Raba ta' il-kapital ta' Għawdex u Malta għandhom il-Belt Valletta. Il-kapital tal-Iżrael kien Ġerusalem. U darba fis-sena kulħadd kien imur biex jidħol u jitlob ġo tempju kbir li kien hemm Ġerusalem. Marija u Ġużeppi
kienu jobdu wkoll dawn il-liġijiet u jmorru huma wkoll. Kien ikun hemm festa kbira, tfal, ma nafx tiftakruhiex il-festa ta' Santa Marija jew ta' San Ġorġ għax dis-sena ma saritx. Imma kien ikun hemm dawk in-nies kollha folla bħalma jkun hemm fil-festi tagħna fis-sajf. Ġesu kellu xi 12 years, ġifieri kien ikbar ftit minnkom, u f'daqqa il-ħin ifittxuh u ma sabuhx lil Ġesu u l-Madonna u San Ġużepp bdew jinkwetaw. Fejn mar? Fejn se nfittxuh ġo dawn in-nies kollha? U bdew iduru u jsaqsu lil xi nies raw xi tfajjel waħdu, imma ħadd ma weġibhom. Fl-aħħar reġgħu waslu qrib it-tempju u hemmhekk jaraw lil Ġesu. Marija u Ġuzeppi qalulu, konna nkwetati fuqek, fejn mort? U Ġesu qalilhom, jiena ġejt fid-dinja biex nagħallem fuq Alla, il-Missier, Alla l-Papa tiegħi u ta' kulħadd, u kont fit-tempju nitkellem ma' n-nies biex ngħidilhom fuq Alla. Il-Madonna u San Ġużepp x'inqallhom hekk, ftakru meta l-Anġlu kien derilhom fil-bidu u qallhom li dan it-tifel tagħhom se jkun tifel speċjali, għalhekk reġgħu lura d-dar u Ġesu baqa' jikber u jobdi. Nisperaw li intom qed tobdu tfal f'dan ir-randan għax hekk konna ftehmna u veru li tippruvaw tkunu iżjed bravi. Fuq Ġuzeppi ma nafux iżjed. Naħsbu li miet meta Ġesu kien għadu żgħir, ġifieri kien għadu ma bedix idur u jippriedka u jgħallem lin-nies. Issa, tfal, tajjeb li llum ngħidu talba lil San Ġużepp fil-festa tiegħu. Ħanħarsu ftit lejh, ħanoqogħdu ftit kwieti, naħsbu ftit kemm kien Ġuzeppi raġel kbir, raġel li obda lill-Alla, li kien iħobb ħafna lill-Alla. Mbagħad ngħidu talba flimkien. U ngħidulu San Ġużepp ta' qalb safja itlob għalina. Issa tfal, baqa l-aħħar stampa. Tafu min hu dak? Dak il-Papa Franġisku, u hemmhekk tidher statwa ta' San Ġużepp. Tgħiduli x'għandu x'jaqsam mal-istorja ta' San Ġużepp. Iva, tfal, il-Papa iddeċieda li din is-sena tkun iddedikata lil San Ġużepp biex aħna niftakru kemm hu qaddis kbir u nitolbuh ftit iktar mis-soltu. Matul din is-sena kollha qed isir talb speċjali lil San Ġużepp għax hekk xtaq il-Papa. Għallum daqshekk tfal. Issa però il-ġimgħa d-dieħla maħniex se niltaqgħu permezz ta' video, tafu għaliex? Se jkun hemm l-eżerċizzi apposta għalikom it-tfal. Għandkom tirċievu informazzjoni dwar dawn l-eżerċizzi matul din il-ġimgħa permezz ta' email. Se jkunu huma l-eżerċizzi kien bil-ħsieb li jsiru live tmorru intom u tisimgħuhom, imma minħabba li kollox magħluq se jkunu online. Għallum daqshekk tfal. Bye bye, stay safe, stay at home, issa iżjed, għax issa anke l-iskola mid-dar se tkun.
Is li tobdu lil mama u toqgħodu attenti għal lessons li sejtukom it-teachers online.